Karriera fil-korp tal-pulizija ta' spiss tkun il-ħolma ta' xi tifel jew tifla li jkunu qed jaħsbu se jagħmlu bil-futur tagħhom. Għalhekk ma jistax jonqos li meta jiġihom iċ-ċans li jagħmlu dan jieħdu t-taħriġ b'serjetà kbira bil-għan li ma jitilfux dik li tista' tkun opportunità ta' darba. Dan l-impenn rajnieh f'Takandja meta żorna l-Akkademja tal-Pulizija fejn ir-rekluti l-ġodda għaddejjin b'taħriġ li wara 4 xhur għandu jwassalhom biex ikunu membri tal-korp. Jiltaqgħu Takandja kmieni filgħodu u l-117 il-rekluta jibdew il-ġurnata bl-eżerċizzju fiżiku. Is-Surġent Konrad De Battista spjegalna għaliex huwa importanti ħafna li membru tal-korp jifhem li jrid ikun b'saħħtu u sportiv. Dejjem nolqtu kull tip ta' muskolu differenti li ovvjament dawn 4 tiem oħra kif ħajħorġu barra x-xogħol l-iktar li ħajużaw, jiġifieri bħal is-saqajn, ovvjament ħafna ħinijiet bil-wieqfa, ovvjament l-upper body tagħhom fejn ħajkun hemm ċertu stanzi li trid għandek persun li ħadd arresta, qed tifhem jiġifieri l-eżerċizzji huma kollha adattati għal se jsibu barra. L-aġilità u l-attenzjoni huma meħtieġa wkoll meta wieħed jiġi biex juża arma tan-nar. Element importanti ieħor fit-tħejja li tinsab għaddejja kif spjegalna is-Surġent Paul Bonello. Nispjegawlhom ukoll iċ-ċirkolari tagħna l-Guidelines of Firearms li saret fin-1995 meta għandha tiġi użata l-arma, kif għandha tiġi użata l-arma, il-prevenzjoni li nieħdu, medical aid jekk norqtu persuna, preserve human life, ninformaw tal-familja f'każ ta' ferita gravi jew arma jew fuq fatalità. Id-disciplina hija riflessa wkoll fl-hekk imsejħa parade drill. Il-parata li fiha jridu jitalmu joqogħdu bil-wieqfa bl-iktar mod kompost u jimmarċjaw b'sens ta' ubbidjenza. Is-Surġent Kevin Vella jgħid li l-ħtieġa ta' dan it-taħriġ imur lil hemm il-bżonn li joħorġu ta' nies meta jkunu msejħa għal xi parata. Però drill qed dik iċ-ċippa ta' disciplina u li jaħdmu teamwork issa fil-karriera tagħhom ħatejhom ħafna. Aspett interessanti li sirna nafu dwaru huwa kif it-taħriġ ma jaqafx mal-aspett ta' disciplina jew tħejja f'każ li wieħed irid jikkonfronta xi kriminal. Hemm ukoll is-sens ċiviku li membru ta' korp li għandu jgħin liċ-ċittadin żgur li għandu jħaddan. Għandna dawk li jmorru il-cultural visits u minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Heritage Malta fost oħrajn Alla jnuna li jtuna biex nkunu nistgħu mmorru naraw ċertu sites. Għandna gruppi ieħor mbagħad li jmorru fl-ases biex hemmhekk jaraw il-kollegi tagħhom kif jaħdmu rigward festi, rigward commitments li jkun hemm u bħalissa wkoll is-sibt għandna għaddej first aid courses. Fuq kollox iż-żjara f'Takandja xedet il-passjoni li għandhom dawn iż-żgħażagħ lejn il-karriera fil-korp. Passjoni u impenn li jekk jinżammu la darba dak li jkun ħapostu bħala kunt istabbli għandhom jawguraw tajjeb ħafna għal ġejjieni.